Qarrieqa, bla etika, nuqqas ta' professjonalità. Management orribli, sit il-kumpanija li ma jinteressax mill-impjegati b'sara sfurzata u bla ħlas. Due diligence u konsultazzjoni mal-ħaddiema ineżistenti. Dawn uħut mill-kummenti li ħaddiema fil-kumpanija TRC kitbu fuq l-internet f'siti għal dawk li jaħdmu fl-industrija tal-gaming. Kumpanija li minkejja due diligence li qajjem bosta dubi fosthom minħabba fallimenti fil-passat u l-fatt li dħul tagħha se taġi minn attivitajiet kriminali sabet l-appoġġ finanzjarju tal-gvern preċedenti li ta' mal-10 miljun dollaru f'għajnuniet. Lejn tmiem l-2012 u l-bidu tal-2013, diversi impjegati kienu diġà mxebbajn mis-sitwazzjoni fil-kumpanija fejn fost l-oħrajn gergru dwar il-management, il-fundatur tal-kumpanija, innuqqas taħlas għal sigħat maħduma u oħrajn. Bwieħed isostni li t-tim eżekuttiv ħadu l-flus mill-Gvern Malti u qed jabbużaw minnu. Fil-waqt li sostna li l-management kienet jisforza li l-ħaddiema jiktbu opinjonijiet tajbin dwar il-kumpanija f'dan is-sit. Din il-kumpanija ġiet f'Malta fl-2011 u minkejja dubji kbar li esperti mqabbad mill-gvern stess qajjem sabet il-barka tal-gvern preċedenti bl-eks Ministru Tonio Fenech jippresedi l-firma tal-ftehim bejn il-kumpanija u l-Malta Enterprise, dak iż-żmien imexxija miċ-Chairman Eżekuttiv Alan Camilleri. Malta Enterprise li kienet investiet fi 15% tal-isma tal-kumpanija. Fl-okkażjoni Fenech kien kwotat jgħid li l-kumpanija kellha tim maniġerjali ta' livell dinji u kienet tiżviluppa logħba suq Amerikan fi żmien 24 xahar. Biss aktar m'għadda żmien l-impjegati bdew jirrealizzaw li l-kumpanija ma kienx sejra fid-direzzjoni li l-pubbliku kien marraf dwarha. Dan b'kummenti bħal prodotti mingħajr vijabilità kummerċjali bla ħlas għal 3 xhur. Il-management Amerikan jaħsbu li d-dinja tagħhom kumpanija li hija falliment u vapur qed jereq. Il-każ ta' din il-kumpanija kien żvelat mill-Prim Ministru Joseph Muscat fil-Parlament li nnota kif fil-waqt li hemm każi fejn negozju jista' jmur ħażin, f'dan il-każ ir-riskju ittieħed minkejja kull parir ta' xorta oħra tal-esperti imqabda mill-Malta Enterprise.